Joseph Karabott, il-vittma waqt il-hold-up fiż-Żurrieq f'Awwissu li għadda għadu ma jistax jikkomunika. Dan intqal mill-espert mediku Mario Scerri e kif il-qorti komplet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' 3 persuni li allegatament wettqu din is-serqa minn ħanut fiż-Żurrieq. Intqal li l-vittma sofra ġrieħi f'rasu wara li allegatament l-imputati tawh xeba waqt li rabtuh x'kien għamlu dan il-hold-up. Meta fil-qorti ġie mistoqsi dwar x'inhuma ċ-ċansijiet li jirkupra minn dawn il-ġrieħi u jkun jista' jixhed f'dan il-każ, it-tabib Scerri tenna li Karabott jista' jkun li ma jkunx jista' jikkomunika. F'din il-kompilazzjoni ġew ippreżentati filmati tas-sigurtà li juru x-xena wara oħra ta' x'ġara eżatt waqt is-serqa vjolenti. L-eżebiti wrew kif l-imputati marru fuq il-post taxi, wafqu ftit il-bogħod minn ħanut u mxew għal fuq il-post lebsin hoodie. Intqal li l-imputati allegatament għamlu b'kollox 20 minuta fil-ħanut li matulhom ukoll issawwad brutalment Karabott. Raġel ta' 33 sena minn Bormla nata l-ħelsin mill-arrest wara li ġie akkużat li għal ftit ma qatilx lil ħabib tiegħu b'xabla tas-samuraj, dan wara 6 ijiem ta' abbuż mid-droga kokaina. L-akkużat Joseph Greg ġie mixli wkoll juri ċedif. Fil-qorti il-prosekuzzjoni spjegat li l-vittma daħal fl-assa ta' Bormla bidrija u mimli dem fejn intilef minn sensieħ u kellu jittieħed l-isptar. Fix-xhieda tiegħu l-vittma Marco Rapinet qal li l-akkużat kien li jafu sa minn tfulitu filwaqt li żied jgħid li Greg żgur ma kienx jaf x'inhu jagħmel meta aggredih bix-xabla. Il-qorti tat lir-raġel il-ħelsin mill-arrest fuq depożitu ta' 1000 euro u garanzija personali ta' 7000 euro. Żagħżugħ li 3 snin ilu kellu 16-il sena nata probation wara li nstabħat li f'Diċembru tal-2020 kellu relazzjoni sesswali ma' tifla ta' 13-il sena. Fil-qorti ntqal l-akkużat u tfajla kellhom x'jaqsmu diversi drabi bil-kunsens ta' tfajla li wkoll ġibdet ritratt ta' dawn l-attivitajiet sesswali u batithom lill-imputat. Fix-xhieda tagħha l-vittma qalet li saret taf lill-imputat minn fuq il-mezzi soċjali u li bdew joħorġu flimkien fl-2019 filwaqt li ħassru f'nofs is-sena 2020 dak iż-żmien l-imputat kellu 15-il sena filwaqt li kellha 12-il sena. Ixedet ukoll li marret l-appoġġ għax ridet i u għax ridet omma wara disgwit fuq ir-ritratt ma' sħaba u mhux minħabba l-imputat. Żidet tgħid ukoll li qatt ma kelmet lill-akkużat wara li ħasru. Fuq il-pedana tax-xhieda telet ukoll il-vittma li qalet li r-ritratt beda jintuża mill-ħbieb tagħha biex jedduha u jġelwa tagħmel li ridu huma. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha l-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit ikkonkludiet li l-atti sesswali saru bil-kunsens ta' xulxin filwaqt li t-tifla stess ridet tieħu r-ritratt. Issostnit ukoll li l-pjena m'għandix tkun waħda ta' ħabs u bekk ingħata probation.